Il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona żar numru ta' kumpaniji stabiliti fiż-żona industrijali ta' Xewkija f'Għawdex. Matul iż-żjarat li għamel fil-kumpaniji Merit Precision Limited, Pemergin Limited, Carefree Furniture u Magro Brothers, il-Ministru Cardona tkellem dwar il-prospetti li għandhom dawn il-kumpaniji u l-pjanijiet ta' investiment fil-ħaddiema, fil-makkinarju, fl-infrastruttura li operaw fiha. Il-kumpanija Merit Precision Tools Limited matul din is-sena se tkun qed tkabbar l-opera tagħha f'Għawdex wara li kienet allokata f'fabbrika li hemm ħdejn l-istess impjant. Il-kumpanija mistennija tinvesti €1 miljun f'makkinarju ġdid u żżid in-numru ta' ħaddiema b'40%. Il-Ministru Cardona żar ukoll il-kumpanija Pemergin Products Limited li matul l-2014 qed tippjana li tinvesti mal-€200,000 fl-impjant tagħha li ma' investiment se jkun qed joħloq mal-15 impjieg ġdid. Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona ħal okkażjoni wkoll jżur in-negozju tal-familja il-Carefree Furniture, kumpanija li timpjega 8 persuni u qed tippjana li fi żmien li ġej tinvesti €100,000 u żżid l-impjegati tagħha b'50%. Il-Ministru żar ukoll il-kumpanija Magro Brothers, kumpanija li matul is-snin irnexxielha tiżviluppa numru ta' prodotti għal swieq speċjalizzati. Qal li dan jixed laqa l-inizjattiva u l-ispirtu qawwi ta' imprenditorija tal-Aħwa Magro li rnexxielhom jorganizzaw struttura kompetittiva biex il-kumpanija taffronta l-ġejjieni. Rajna li hemm diversi kumpaniji li qegħdin ikabru l-operat tagħhom mhux biss b'espansjoni fil-fabbriki imma anke jimpjegaw iżjed nies. U naħseb li din hija ċarament turija ta' fiduċja fil-politika tal-Gvern, il-mod ta' kif aħna nħarsu lejn l-industrija tal-manifattura f'Għawdex għaliex nemmnu illi dan huwa komponent importanti ħafna fit-tkabbir ekonomiku illi għandna f'Għawdex stess. U allura jdu naraw u nassiguraw li l-industrija tal-manifattura tibqa' tissaħħaq, tiġġenera aktar impjiegi u ovvjament kwalità ta' ħajja aħjar għall-Għawdexin f'Għawdex stess. Il-Ministru Cardona kien akkumpanjat miċ-Chairman tal-Malta Enterprise Mario Vella u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Industrial Parks Sur Joshua Zammit fejn qal li din kienet l-ewwel minn serje ta' żjarat li huma ppjanati li jsiru f'Għawdex.